Is-sena l-oħra kważi familja kuljum saret sit ta' dara permezz tal-iskemi tal-Awtorità tad-Djar. Dan hekk kif aktar minn 15,200 familja benefikaw minn diversi skemi u servizzi b'investiment ta' 50 miljun euro, filwaqt li 339 familja nataw l-appoġġ meħtieġ biex jixtru dar tagħhom. Dawn ir-riżultati ġew preżentati waqt laqgħa bejn il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Owen Bonnici u tmexxija tal-Awtorità tad-Djar li din is-sena qed tfakkar il-50 anniversarju. Fil-laqgħa ġew diskussi l-kisbiet tal-Awtorità tas-sena l-oħra u kif ukoll ġie ppreżentat il-pjan strateġiku sal-2029. Intqal li s-sena l-oħra l-Awtorità tad-Djar komplet tittejjeb is-servizzi tagħha permezz ta' trasformazzjoni diġitali li naqset il-ħinijiet tal-istennija tal-applikazzjonijiet. Dan kif ukoll permezz tal-investiment aktar minn 4.2 miljun euro fir-riġenerazzjoni ta' blokkok residenzjali li f'ġodda u xogħlijiet ta' manutenzjoni, il-Ministru Bonnici qal li dawn ir-riżultati juru l-impenn biex aktar persuni jkollhom sigurtà u stabilità permezz ta' akkomodazzjoni adekwata. Għana nħallsu wkoll 50 sena li ġejjin għal-ħidma li rridu nagħmlu biex il-qasam tal-akkomodazzjoni ikun wieħed li assigura li f'pajjiżna ikonna soċjetà ġusta. Bħalma minna sena li għaddiet fejn rajna illi familja kuljum bħala medja ingħatat għajnuna biex issir sid tad-dar tagħha. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa qal li l-awtorità qed tinbidel minn entità li teraġixxi għal sfidi għal waħda li tantiċipom. Qegħdin naraw kif nistgħu ntejbu l-proċessi tagħna u nħarsu lejn awtorità li tkun ħafna iktar aġli biex ngħinu iktar klijenti u f'dinja li dejjem qed tinbidel, realtajiet li dejjem qegħdin jinbidlu, il-profil tal-klijenti tagħna qed jinbidlu brata maġla u dik titlob minna ċertu responsabilità li nwieġbu għaliha b'mod ħafna iktar aġli biex intejbu l-proċessi, innaqsu l-perjodu li persuna tieħu l-għajnuna mingħand l-Awtorità tad-Djar u l-esperjenza tagħha tkun waħda pożittiva. Ġie ppreżentat ukoll il-pjan strateġiku minn 2027 sal-2029 li għandu lan li jkompli jagħmel lill-awtorità aktar moderna, effiċjenti u qrib il-ħtiġijiet tal-familja.